Bela jselmilkom jilqakom l-ura għal-bidu ta' staġun ġdid ta' xandir fuq il-Kamra Sportiva u fuq kollox nilqawkom għall-ewwel programm mis-sensiela botta u risposta għall-istaġun 2025-26 dejna naqra tard għaliex il-sistema tal-streaming kienet għadha fil-vaganzi tas-sajf apparentement, imma insomma kif jgħidu Italjani aħjar tard milli qatt. Magħna kif qegħdin taraw illum għandna tista' tgħid li t-tim komplut tal-Formula Wieħed għal fejn tidħol din il-paġna fi kliem oħra għandna lil Andrew u Wayne. Andrew Wayne, wasalna biex nibdew staġun ieħor. Nispera li qed gawdu s-sajf. Ħanejdu hekk. Grux. Nsellim lek, ovvjament, Antonello, nsellim lek Wayne. Nsellim lek minn ħatijaj, Antonello u Andrew u l-segwaċi li jtirana pal-issaw kol. Infakrukom għed il-live għal daqstant kull min jishtiq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom hawnhekk biex tkunu tistgħu wkoll f'din is-sija li ġejja tintegraw magħna u tieħdu semmana fid-diskussjoni ma qabel xejn it-temi prinċipali li se niddiskutu llejla narawhom daqsxejn. It-temi ewlenin tal-programm tal-lejla. Norris, Piastri u t-taqtija privata għal-rep tal-kampjonat. L-ewwel ġudizzji għas-sitt debuttanti. Max Verstappen, il-Ferrari u x'jistgħu jsalvaw fl-10 tiġrijiet li jatfadal għal din is-sena. Mela, hemmhekk rajna t-temi prinċipali li ser niddiskutu matul dan il-programm. Andrew Wayne, jiena se nħalli fidejkom biex tibdew titkellmu fuq il-kampjonat. Però sakemm qegħdin titkellmu ser ngħaddi wkoll il-grafika bil-klassifika tas-sewwieqa u dik tal-kostrutturi biex anki nifriskaw naqra l-memorja ta' min qiegħed jarana. Andrew, tibdint? Mela, sissa rajna 14 tiġrija, l-aħħar tal-liqa kienet ġimgħa ilu ġewwa l-Ungerija fejn wasalna biex nieqfu għal-waqfa tas-sajf. Sissa tista' tgħid by and large kien dominju McLaren fejn daw rebħu 11 tal-liqa minn 14 u wara 14 tal-liqa għandek l-Oscar Piastri fil-quċċata tal-kampjonat. Vantaġġ ta' 9 punti fuq Lando Norris. Oscar Piastri sissa għandu 6 rebħiet waqt li Norris għandu 5. Tista' tgħid jirrifletti more or less id-distak li hemm bħalissa fil-kampjonat ta' f'termini ta' punti. Mill-bqija Verstappen irnexxielu jikseb ġiex rebħiet, kiseb pole position ġewwa Suzuka u konvertija drive tajjeb ħafna. U ġewwa Imola kellu tluq tajjeb ħafna qabeż lil Piastri fil-bidu u wkoll hemmhekk konverta r-rebħa. Minn banda oħra kellek George Russell irnexxielu jikseb rebħa ġewwa Kanada li wieħed naħseb jażżar dajjed kien l-ar weekend għal McLaren dis-sena fejn ishom ma qabdux art. Norris għamel mandra u spiċċa daħal ġo teammate tiegħu. Norris fatta l-konsegwenzi waqt li Piastri irnexxielu jiġbor ir-raba' post. Imma mill-bqija kieku wieħed ikollu jgħid s'issa id-dominju McLaren, Ferrari s'issa għadhom bla rebħa ġabu Hamilton għadu laqqas ġab podju s'issa Leclerc ġab xi ftit podji l-ewwel hemm iżda xi mod jew ieħor jinsabu t-tieni fil-Constructors' Championship. Partially grazzi għal żewġ fatturi. Red Bull prattikament taqta' l-kontribut ta' Verstappen bilkemm skurjaw punt imġidden. Taqta' l-kontribut ta' Verstappen. Il-Mercedes kien hemm ħafna inkonsistenzi fil-verità. Bdew ishom it-tieni aqwa karozza forsi teskludi l-Verstappen. Ovvjament McLaren dejjem kellhom l-aqwa karozza on the whole. Il-bqija Antonelli beda tajjeb, fl-Ewropa ma tantx qabad kaptu għalkemm skorja punt biex għala qabel is-summer break. U kellu l-ewwel podju tiegħu li
sissa mhux ħażin għal xi ħadd ta' 18-il sena laqqas. Wejn. Minn naħa tiegħi naħseb li l-istess u staġun dominat mill-McLaren fuq il-ċita tal-klassifika, però qed naraw għal inqas tagħtija interessanti ħafna bejn it-teammates Lando Norris u Oscar Piastri. Ikolli ngħid li dan l-istaġun Oscar Piastri għamel qabża kbira fis-sewqan tiegħu huwa sar cool headed, rajna ħafna tlielaq fejn qed jimmaneġġja il-pace u t-tires tajbin ħafna u rajna li dan is-sewwieq għandu potenzjal kbir biex ikun world champion u naħseb li f'dan l-istadju jinsab bħala il-favorit. Kemm biftit ċarta naħseb li Oscar Piastri huwa l-favorit għall-kampjonat. Barra minn McLaren, forsi bħala highlights nażel xi ftit talking points diskutu ta' qudiem ukoll. Qed naraw id-downfall ta' Red Bull mingħajr xi key figures bħal notably Adrian Newey li qed tirrifletti ħafna fil-performance tagħhom u naħseb li fi snin li ġejjin ħanbdu naraw tranzizzjoni mill-era ta' Horner forsi għall-era ġdida li jinsabu fiha. Ikolli ngħid il-Ferrari ovvjament ħan diskutu aktar quddiem fuqhom ukoll naħseb li kienu l-ikbar diżappunt tal-istaġun u jkolli nagħżel tellieqa favorita tiegħi tal-istaġun nagħżel bejn Silverstone u Kanada. Kanada minħabba d-drama li rajna fuq quddiem, naħseb kienet l-iktar tellieqa interessanti fejn jidħol ġlieda għall-first place u ż-żona tal-podium insomma. U bat tieni waħda nagħżel Silverstone għal fatt li bħal xi ħadd bħali li naħseb anke intkom ikun taraw il-Formula 1 iktar minn imma li nara l-Formula 1 2016 kienet sabiħa li nara l-Hülkenberg fl-aħħar iġib podju u anke għat-tim tas Sauber li s-sena li għaddiet kienu fl-aħħar tal-klassifika b'ħafna, jiġifieri kienet xi ħaġa sabiħa dik. Mela, jiena min-naħa tiegħi jifhimni għandi ħafna fuq xingerger dis-sena, il-vera nħossni bid-diżappuntat bl-andament tal-istaġun. Nieħu qata kull meta jkun hemm tellieqa dal-aħħar sirt. Ejja. Sarkasmu apparti, ċertament li ma Relax ħassa kull tellieqa. Illi se nara l-McLaren tiddomina bil-mod kif qed tiddomina dal-istaġun jiena ħbib tiegħi, valdi 11 il-tellieqa mirbuħa minn 14, xi 7 doppjetti. Ma stennejtx dan id-dominju illi ikompli ħanuża l-kelma jagħti raġun lili meta fi żminijiet li l-McLaren kienu fidlam iddefendejt u bqajt niddefend il-Zac Brown. Naħseb illi din is-sena huwa l-qofol ta' kollox. ċertament kont qed nistenna wkoll li Piastri se jkun qed jisfida l-Norris, ma stennejtx forsi li Oscar kien se jkun qiegħed imexxi l-kampjonat. Tim li ċertament stennejt ħafna iktar minnu dis-sena huwa l-Ferrari li taqta l-isprint taċ-Ċina tista' tgħid Kull sena tgħidu hekk Antonello ma. Marru l-baħar mill-bqija fimni hemm ħafna talking points across the grid minkejja l-istaġun dominanti tal-Ferrari. Jiġifieri minkejja kollox ejja ngħidu li s'issa rajna 14 tellieqa imma kull tellieqa kellna diversi talking points across the grid. Ma nafx jekk taqblux ma dan l-aħħar statement. Jien ikolli ngħid ara fejn staġuni preċedenti naħseb għalik ovvjament hija sabiħa tara McLaren fuq il-quċċata, però iktar looking forward għat-title fight bejn Piastri u Norris, però nittama li regulations u ġodda għal fini ta' xi ħadd neutrali konna forsi taqtija aktar bejn minn tim wieħed għax
tali għawar tali għajskom dejt il-puantkom ma nafx. Li lek toġbok jiena nkun nixtieq aktar competition fuq qudiem. Imma mbagħad il-midfield jidher li minn daqshekk qed interessanti ħafna, kien għandna grid vera close, jiġifieri fejn tara qualifying ġieli Q1 ikunu grid sħiħ kollu within kważi 1.5 seconds. Jiġifieri minn daqshekk naħseb li forsi regulations u l-budget cap għal-inqas tidher li qed taħdem, jiġifieri ikolli nieħuha lat pożittiv minn staġun iddominat minn McLaren, xorta waħda ngħid li l-grid huwa competitive għal fatt li minħabba d-distakki qosra fil-qualifying. Naħseb ikolli naqbel miegħek Wayne, speċjalment tad-distakki tal-qualifying. Naħseb rajna l-grid ingħalqet minn sentejlu pereżempju l-ewwel ħaġa. Ovvjament meta jiġri fl-aħħar ta' regulations hemm ħabta jiġri hekk. Iva, 100% l-iskop għal development huwa limitat. Infatti ta' nisemmi l-grid fl-Ungerija Andrew kienet f'sekonda, pereżempju. Skużani, imma li rrid ngħid huwa dan. Naħseb kritika ta' dal-istaġun forsi b'mod ġenerali kif overtaking huwa diffiċli ħafna. U naħseb dak huwa prezz li wieħed irid iħallas tal-fatt li l-grid huwa aktar magħluq. Għax inti ħafna drabi fil-Formula 1 għall-overtaking sit performance advantage konsiderevoli, trakek, u bil-grid iktar tingħala bħala performance differences iktar tsir diffiċli minn dak l-aspett. Ikolli ngħid għax inti qed ma stennejtx il-McLaren meta rajt it-testing ħankun sinċir, stennejt li huma ħajkunu the team to beat, ħanajtek. U naħseb sissa. Jiena li ma stennejtx huwa illi se niġru bil-kampjonat. Ħa nitkellem naqgħod supporter tal-McLaren Andrew. Forsi tiftakar il-previżjonijiet tiegħi fil-bidu tal-istaġun. Jien pereżempju għajnejja fuq il-Ferrari li jiena bastart li ħajkunu l-ikbar teddida għarref tal-kampjonat fejn anki wasalt qed ukoll jien kont lest niffirma Leclerc jieħu drivers u l-McLaren tieħu l-kostrutturi. Daqshekk kont qed nistenna l-Ferrari li ħadd tkun implikata magħna. Ħankun sinċir fuq Ferrari kien hemm żewġ raġunijiet għalfejn ma kontx konvint fuqhom qabel l-istaġun ma bdejna l-istaġun. L-ewwel testing il-ħsejjes li ħarġu ma tantx kienu tajbin mill-kamp tal-Ferrari. Issa naf li testing huwa testing. Imma xejn ma beda jidher feliċi. It-tieni ħaġa li rrid tinsemmi fuq il-Ferrari, tipprova niftakar. Il-fatt li Hamilton ma qabadx? Dik ukoll il-fatt li ma qabadx stennejt xi ħaġa aħjar imma forsi ma nafx eżatt x'ġara hemmhekk biex ma qabadx imma isu nafx li tinsemmi il-fatt li vera bidlu l-kunċett il-Ferrari mis-sena l-oħra dis-sena. Wayne niftakrek semmejta ħafna fl-ewwel programm li kellna qabel ma bdejna l-istaġun. Eżatt, qed tgħid li ma tantx tatni konfidenza li speċjalment fl-aħħar sena ta' dar-regolamenti li attwalment se jaqbdu mill-ewwel u rajna ħafna ntoppi bil-Ferrari dis-sena clear li għandhom problema bil-Blankware, rajni għal-ewwel nies fiċ-Ċina li belaw id-disqualification. U t-tieni net qed narawha fit-tliela oħra hemm ħafna instructions tal-left hand coast jidher ċar. It-tali għali għaddit rajt fil-fatt l-Ungerija rajt artiklu li apparentament il-problema kienet xi daħal fil-pistop Leclerc naqaslu l-pace ħafna kellhom jonfulu t-tajers iktar ħalli l-karozza literalment tola mill-art minħabba l-excessive blankware. Ejwa, imbeżżajn ħafna fuq l-art li tittikel u qed ħarbtilhom il-performance. Ma jafx Kont ħanejt, Antonello, forsi ma jafx dawn niġu għalija jkolli ngħid l-ikbar delużjoni għalija dis-sena fil-fatt. Jkolli ngħid hija Lewis Hamilton mal-Ferrari mbagħad li hija ħasra nara sewwieq ta' dak il-kalibru
ma jispiċċax ma l-ewwel 10, mhux ma jispiċċax podju, qas ma l-ewwel 10 ġieli mod jispiċċa barra mit-top 10. Għadu qas kiseb podju, eżatt, kont qed niġi qas kiseb podju dis-sena. Għandu jkun min ixċed tra statistika min ixċed jekk xi t-tielet jew it-tieni fil-lista tal-iktar drivers li dan biex jiġi podju mal-Ferrari. It-tielet Still counting. It-tielet. Ma nafx hekk hemm mod kif tkellem wara l-Ungerija rajta pjuttost inkwetanti jgħid li I'm useless. Qed narah qisu qalbu maqtuha kif tidher is-sitwazzjoni u jekk l-affarijiet ma jitranġawx ma naħodix bi kbira li dan id-driver jirtira. Anke wara dis-sena ngħidlek għax xi ħadd bħal kalibru ta' Lewis Hamilton mhux se jintefgħalek ibati biex jidħol fil-punti, ma nimmaġinax jien. U tidher diġà. Ċertament nistgħu nżommu bħala wieħed mill-kandidati għall-awards li dejjem nagħtu fl-aħħar tas-sena bħala l-ikbar delużjoni. Ma ngħidlek mhux kollox tort tiegħu, naħseb li l-Ferrari fejn qishom forsi ħaffukaw iktar fuq Leclerc, naħseb hemm ħafna naħseb Ferrari u Hamilton naħseb ma kienx match made in heaven, like ma tidhirx li qed taħdem, hemm xi affarijiet internally li qed jikkonsegwaw li Hamilton u Ferrari mhux qed jimxu tajjeb flimkien. Jiġifieri mhux xi ħaġa ta' Hamilton biss, iżda naħseb li l-Ferrari għandhom naqa' responsabilità wkoll fuq din il-ħaġa. Infatti ta' minn isemmi li Leclerc matul dan l-istaġun ħames podi. Ġifieri ngħidu li il-karozza strictly speaking hemm qiegħda sa ċertu punt. Ma mhux qed tikklikja il-connection bejn Hamilton u Ferrari mhux qed tikklikja. Both ways. Eżatt, both ways il-problema. Eżatt. U laqbadni fuq id-delużjonijiet. Jiena pereżempju xi ħaġa li ddiżappuntatni ħafna din is-sena Voldiri, u issa mhux ħanet nitkellem iktar bes il-kappell ta' opinjonista kif ukoll hemm saru ċertu manuvri fil-li pereżempju d-deċiżjoni maġla ta' Red Bull fuq it-tieni sewwieq, anke l-fatt li forsi Dwan ma natax iżjed ċans imma nixtieq li fuq id-debuttanti nitkellmu iktar fuq it-tielet parti, biss kif qed hemm ħafna sorpriżi pjaċevoli. Wayne semma l-Hülkenberg li fl-aħħar ħa podju iktar minn Hülkenberg, però ħallija se nsemmih biex ngħid semmejtu ma se nitkellmu fuq fit-tieni parti, Bortoleto. Il-fatt li anki qed naraw il-Williams li qed tieħu tikkarruh ukoll, anki jekk forsi Sainz stennejt naqra iktar żejra minn għandu, ma kulħadd jaf li Carlos sakemm jaqbad irid ċertu tip ta' żmien, ċertu ħin ta' żmien. Biss Albon kellu staġun tajjeb s'issa. Qiegħed it-tminja. Naħseb illi fil-ftit tiegħu James Vowles xi ħaġa qed jagħmel. Dik sur, naħseb kieku ngħid l-ikbar sorpriża biex isna nduru minn delużjonijiet u marru. Jiena naħseb is-Sauber in ġenerali kienu sorpriża. Eżatt. L-aspettattivi għal-bidu tal-istaġun ma kienu għoljin, u għajan kunu għanesti, l-ewel ftit liela pretty much they lived up to expectations. Lekku fil-fatt kulħadd tefaħħom l-aħħar il-daw. X'għad? Kulħadd tefaħħom l-aħħar lis-Sauber, però naħseb l-esperjenza ta' Binotto li qiegħed fil-kariga proprja tiegħu ta' inġinier biex nagħmluha ċara. U anke l-esperjenza ta' bniedem bħal Jonathan Wheatley illi huwa t-tim principal tat-tim. Eżatt. Le, naħseb dik qed jgħin, speċjalment minn daħal Jonathan Wheatley, imma tnajlek l-ewwel ftit liela isu kif kien mistenni, l-aħħar kultant inaqru punt, ħaġa oħra, biss nammettu li Hülkenberg fl-ewwel tellieqa jiseb is-seba' post li tagħtum spinta tajba fil-bidu fejn klassifika, imma minn Spanja law
vera qabdu. Il-ħin kollu kważi qed ikunu fil-punti daw, x'isewwi jew ieħor dejjem hemm qegħdin. U mbagħad iva, ġie l-podju ta' Hulkenberg ġewwa r-Renju Unit. Imma overall, sorpriża s-Sauber li f'daqqa waħda qegħdin jidher li s-sitt post jew s-seba' post ħa. Is-seba'. U clearly fifth, sixth best car qegħdin bħalissa ħa. Eżatt. U la semmejt Spanja, jien se ngħid xi ħaġa oħra. Kien hemm xi ħadd partikolari illi beda ħanuża l-kelma eżatt jibki fuq ċertu regoli, daw l-FIA jikkuntentatu u nbidlu minn Spanja regolamenti, u ma mhux tal-li ma ġewx favorih, tal-li il-McLaren ħadet 4 doppjetti minn 5. U l-bniedem li ħanuża l-kelma xewwex l-FIA biex jinbidlu regoli, illum il-ġurnata spiċċa bla xogħol. Għax Christian Horner li Irreġistra. sorpriża oħra spiċċa tkaċċa minn pożizzjoni tiegħu ta' prinċipal ta' Red Bull. Naħseb ħadd ma kien qed jistenniha di wejn. Le, issa xi ħaġa jekk xi ħaġa li sorprendit jekk b'mod tajjeb dik bad żomma dik bad skont għalik personali. Hija ifhimni, meta semmi l-Christian Horner qed issemmi ir-Red Bull u ir-Red Bull Christian Horner. Jiena bħalmet fil-bidu fil-bidu tal-programm. Jiena nemmen li Red Bull huwa kien opportun biex jimxu mill-era ta' Horner għall-era ġdida. Whether Laurent Paquet is the right man to do it, irridu naraw. Għadu kmin ħafna u irridu naraw l-ewwel darba fl-2026 naħseb. Se jiġri l-qudiem. Xorta tal-figura ta' Helmut Marko, Iva, ma xorta jkollu responsabilità u Laurent Paquet qed ngħidlek, imma ma nafx, I mean, id-deċiżjoni kif ġiet issorprenditni mhux li tkeċċa kif ġiet f'daqqa waħda. Kont qed nistenna li eventwalment ovvjament xi ħajkollok il-performance tat-tim li filli rebaħ 22 minn 23 tellieqa u issa rebaħ 2 minħabba driver speċjali hija downgrade kbira, jiġifieri ovvjament ma ħajkollok pressure fuq it-team principal. Jiġifieri iktar milli issorprenditni kif iktar milli sorprenditni li tela iktar kif tela. Ħankun sinċir mela Antonello, l-ewwel nies fuq ta' Spanja. Fil-verità naħseb ma kienx vera bidla fir-regoli, kienet iktar technical directive fuq xi flexing li fil-verità. Għal-kuntest ta' Spanja kienet fuq il-flexi wings. Eżatt, imma kien Horner li beda jmexxi iktar. Iwa, granted, ma fil-verità ma kienx bidla fir-regoli, kienet dik li tissejjaħ technical directive li ħafna drabi tiċċara regola kif tkun miktuba fil-verità aktar milli. Jien ma kontx sorpriż, ħankun sinċir li prattikament ma nbidel xejn. Ikolli ngħid Horner jiena naħseb li mela li tkeċċa għal ħafna nies kienet sorpriża. Jiena naħseb ilha timbena l-affari fil-ilha ċaċa għalija wieħed irid imur lura frar ta' sena ilu. Meta kellu l-iskandlu. Hemmhekk Horner tilef ħafna support mit-tim diġà. Diġà kienet kważi sorpriża li baqa' dak iż-żmien. Għal-bidu kienu sejrin tajjeb dik is-sena, allura kulħadd tagħla għajn u fl-aħħar mill-aħħar ħal-kampjonat Verstappen tista' tagħla għajn. Minn daqshekk. Imma dis-sena kif nafu mhux sejrin tajjeb, allura mhix sorprendenti sa barra li ħallas il-prezz tagħha, sew għax ma tantx kellu s-support minħabba dak li ġara sen ilu u sew minħabba prestazzjonijiet.
Iva forsi tat-tim ukoll għandu bżonn bidu frisk. Kultant kif jgħid l-Ingliż new broom sweep clean. Lejna, fimni, issa rridu naraw Lauren Mekis kif ser nixxilu jmexxi t-tim u ħanejdu hekk, jekk forsi jipprova jiġbor ġieħ ir-Red Bull, issa li ma rridux ninsaw nis-sena d-dieħla daw se jkunu magni ġodda. Ukoll il-magni suppliti mill-Ford li dik se tkun naħseb sfida mill-aktar interessanti. Mela, jiena naħseb illi għalissa nistgħu sakemm ma tkomx ħaġa oħra xi żidu nifqu għaw mmorru għal-waqfa ta' reklami. Forsi għandkom xi final comment fuq Wayne Andrew. Naħseb more or less diskutejna li niddiskutu għalissa le. Hekk jidher Wayne. Jien minn naħa tiegħi l-istess. Tajb ħafna. Mela, se mmorru għal-waqfa ta' reklami għandna isu 3 minuti, neħdu bell ilma u mbagħad fit-tieni parti tal-programm inkomplu nitkellmu fuq id-debuttanti u nkomplu nqajmu argumenti oħra. Ibqgħu magħna illa li ġdal waqt se nkunu magħkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta tal-programm ta' diskussjoni u analiżi sportiva li millum sal-aħħar ta' Mejju se jkun qed jakkumpanjakom kull nhar ta' tnejn fuq il-Facebook Live tal-paġna tagħna il-Kamra Sportiva. Qabel xejn ilqgħu wkoll il-Paper Avenue tal-Fgura li ser jingħaqad magħna bħala wieħed mill-sponsors għal dan l-istaġun Paper Avenue għall aħjar għażla ta'
stationery u iżjed u kon ringrazzjaw l-Beauty Wisdom il-Katalan u di Barber Room tal-li ġeddaw il-fiduċja fil-Kamra Sportiva l-staġun ieħor. Infakrukom il jatanna xi slots vojta għal dawk kollha illi jixtiequ jirriklamaw magħna jekk intom interessati kemm tħallu messaġġ miegħi u nkunu nistgħu ngħidulkom l-offerti tagħna għal dan l-istaġun. Mela, għandna lil Wayne u Landru, prattikament it-tim tal-Formula 1 ta' din il-paġna fejn qegħdin ħankomplu niddiskutu l-andament ta' dan l-istaġun wara dawn l-14 tellieqa u naħseb issa argument illi niddiskutu b'mod konsistenti fuq iċ-ċett. Min jaqbel, min ma jaqbilx, u naħseb li issa wasal iż-żmien li niddiskutu huwa s-sitt debuttanti illi kellna illi għandna l din is-sena. Ovvjament, meta ngħid debuttanti jiena qiegħed nirreferi għal Gabriel Bortoleto tas-Sauber, Isaac Ħaġar tar-Racing Bulls, Andrea Kimi Antonelli tal-Mercedes, kellna lil għalkemm saq xi ftit tiġrid ma trid tqisu wkoll Liam Lawson fuq ir-Racing Bulls l-oħra u Oliver Berman tal-Ħass u wkoll Kola Pinto u Duan li qasmu is-siġġu numru 2 ta' l-Alpin. Wayne, ħanibda bik. Mela, Nkomplu kolluhom il-klassifika tas-sewwieqa ħalli jkunu jafu għad-debuttanti fejn qegħdin. Mela, ngħidu l-verità l-Awstralja ma kien tal-Antonelli ma kien bidu tajjeb xejn ġeneralment għad-debuttanti. U rajnija forsi tema ġenerali id-debuttanti sa ċertu punt jidru li għadhom rookies fejn tidħol pereżempju fejn daħlet ix-xita rajnijhom ġeneralment ibatu xi ftit. Però nemmen li kien hemm xi performances tajbin, ikolli nagħti forsi Rookie of the Year sissa diffiċli għax trid tqis naħseb li fil-ewwel nofs ta' dan tal-ewwel nofs tal-istaġun ikolli inti lil Isaac Ħaġar jisu għall-ewwel 7 tliela. Mbagħad dan l-aħħar tliela rajna li Gabriel Bortoleto jimpressjona ħafna. Is-sitt post l-Ungerija kien riżultat impressjonanti ħafna għalija waħda mid-drives of the season, like in ġenerali bħala driver meta tqis li Hülkenberg għasir li jikseb mal-ewwel 10, jiġifieri ġeneralment he outperformed the car over there. Liam Lawson ħadd ngħid il-verità vera impressjonani għal mod kif irrisponda wara d-diżappunt li kien ċeħ Red Bull. Forsi ma tantx smajna fuqu Liam Lawson, però x'kien tara dal-aħħar tliela kienet iġib riżultati konstantament aħjar minn ta' Isaac Ħaġar. U issa jew wara dak li ġara fil-bidu tal-istaġun, ma nafx, imma qisu fejn jitlu pandits u hekk Liam Lawson ma tantx qed jissemma. U nemmen li oġobni ħafna l-mod kif irkupra wara d-diżappunt li kellu fil-bidu tal-istaġun. Antonelli li jinsab fl-aqwa karozza mir-rookies kollha ikolli ngħid milli kif beda l-istaġun stennejt iktar minnu. Kellu spell diżappuntanti ħafna fejn nagħmel min ix-ċert tagħmel xi 6 tliela minna ma jikseb punt, ovvjament kellu DNFs minħabba reliability. Però naħseb minn Antonelli stennejt kemm xejn iktar, forsi l-istess nista' ngħid għal Berman u mbagħad Kola Pinto u Duan nafu kif in is-sitwazzjoni fl-Alpin hemm diżastru kbir, jiġifieri għal kaddem Sam Slack Kola Pinto u Duan. Però dik hija l-outlook tiegħi, forsi kieku nagħmel kolli ngħid l-iktar qed l-impressjonani hemm Bortoleto
ħaġar u Lawson l-iktar tlieta li impressjonawni u mbagħad ikolli ngħid stennejt iktar minn Behrman u Antonelli. Andrew, għax inti qed tara f'pożizzjoni ħanejdu hekk iktar diretta. Allura naħseb li inevitabbli li ħansaqsilek qabel ma titkellem fuq id-debuttanti l-oħra. Nibdew nagħmlu bid-debuttant ta' tim tiegħek, Antonelli. Sodisfatt Mela, ħalli issu naqbad in ġenerali u ħanaqbad fuq Antonelli ta' 20 kwieta. Jiena naħseb ir-rookies kollha wrew is-sinjali promettenti. Imma fl-istess ħin il-fatt li għadhom rookies biex niftehmu bħalma qal Wayne. Kellhom il-momenti tajbin, il-momenti li tajt diżappuntanti għall-aħħar. Ġifri daw l-inkonsistenzi li forsi tistenna minn rookies hemm kienu wkoll. Antonelli xejn differenti fil-fema tiegħi minn daqshekk, mela kellu l-ewwel teliqa tajba ħafna fl-Awstralja. Tista' tajt overall beda l-istaġun tajjeb. Sa Miami more or less kollox kien għaddej tajjeb. Min Imola law isu deluda for various reasons. All right, granted ġab podju fil-Kanada. Pero f'Imola it went all wrong. Monaco xej differenti. All right, Imola mbagħad spiċċa b'DNF. Monaco għamel ħsara fil-qualifying u mbagħad there was little else he could do. Austria affiġa. Austria m'hemmx fejn dur. Affiġa meta daħal Verstappen. Silverstone kien sfortunat, fil-verità, ma kien ix-xtort tiegħu li spiċċa barra. Anke jekk naħseb Mercedes bdew jaraw kbir f'dik it-tellieqa l-istrateġiji. Belġu minn xej granke, it was a poor weekend overall, so u l-Ungerija jisu b'xi mod jew ieħor almenu ġabar punt, almenu waqqaf is-sekwenza diżastru, għall-inqas hemm dik il-ħaġa. Dejjem kienet se tkun steep learning curve għalih dis-sena. Għalija wieħed ikun żbaljat jgħid li pretenda li Antonelli ħajkun jista' jisfida l-kampjonat, ikun veru viċin ta' George Russell li jelbu. Naħseb tinduna li rookies għalihom għadha esperjenza mhix faċli tadatta. Jien rajt l-istess f'Bermin pereżempju, kellu bidu relattivament tajjeb, speċjalment fil-qualifying, Bermin impressjonani ħafna ċertu tliela. Fit-tliela infisom ma tantx, to be honest. Ġifieri jiena naħseb overall Antonelli s'issa żgur mhux diżastru, imma seta' mar aħjar overall. Naħseb wieħed ikollu jgħid. Jiena nista' ngħid minn Antonelli, Andrew, li ġeneralment rookie forsi jkollu trajectory. L-ewwel jibda kemm xejn batut. Mbagħad as the season goes on, he eventually gets better. Issa Antonelli forsi peress li beda daqstan tajjeb tefa' pressjoni fuq innifsu biex ikompli jitjieb. Naqbel miegħek. U forsi għandna forsi image ħażina like stibna li ħajkun aħjar minn hekk għal fatt kif beda l-istaġun. Li beda tajjeb aħjar milli mistenni, naħseb naqbel miegħek Wayne li overall. Per eżempju, jiena wieħed mill-iktar raġuni tal-fejn impressjonani Portoleto huwa isek kontra taqbad li inti Wayne li ma tantx beda tajjeb għalkemm il-karozza ma tantx kienet hemm, imma ftit il-ħin kollu kienet jibni slowly but surely bena u qed naraw l-improvements issa u l-frott ta' dak il-progress gradwali. Għanna messaġġ hawnhekk minn Kenneth Kakija fakukom li qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni fid-diskussjoni. Fej qed ikompli jelabora mad-diskors li qed nagħmlu fuq id-debuttanti. Kenneth qed jgħidilna hekk, bħala sewwieqa żgħar naħseb li hemm ħafna talent, issa trid tara kemm dawn se jkollhom ċans is-sena d-dieħla. Timijiet bħal Mercedes jaraw jekk mhux se jagħtu ċans lil Antonelli u anki l-Audi trid tara jekk ma jagħtux ċans lil dawn is-sewwieqa jikbru mat-timijiet l-oħra.
Niftakru li dawn irridu jsuqu fil-weekends għax testing huwa ftit minħabba regoli, allura l-esperjenza qed tiġi ġewwa trakka. Ma nafx min irid iwieġeb lis-surkarija minnkom. Ara, naħseb overall iva, in-nuqqas ta' testing forsi jista' jkun ma tgħinx. Għandu vantaġġ li għandu 24 races imma. Iva, veru. Jiena naħseb li sista ta' forsi Colapinto dik naħseb storja kompletament differenti. Kollha wrew li ħaqhom ċans tas-sena d-dieħla u jiena nippretendi li kollha ħajkunu hemm is-sena d-dieħla li forsi Colapinto u biex immur fuq Colapinto għalija du imma natax ċans sura. Għalija Huwa mill-ewwel kien dead man walking. Iva wkoll, fil-verità, qed flok qed jien. Ġa kellu l-pressjoni hemm. Jien għalija jekk nkun sinċir, considering li għal ħafna nies kien dead man walking, ma nasibx li mar ħażin sa barra, daqskemm forsi n-nies ħasbu. Mhux dejjem għennilu nnifsu, speċjalment fil-Ġapan, fil-practice, spara naqra f'saqajh biex ngħidu kollox dik il-ħabta. Imma għalija duin m'hemmx biżżejjed biex tagħmel assessment. Għalija daħlu kważi ċertu pretenzjoni fuq Colapinto, speċjalment wara l-sena oħra, wera li hu kapaċi, naqra la u naqra hemm, wera l-flashes. Imma jgħan nkunu onesti fuq Colapinto. Jiena ma tantx rajtu impressjonani f'dat lila, ma nafx wejn x'aħseb fuqha. Il-team huwa dysfunctional, naqbel 100%. Jien naħseb li ma nafx isni naqra nfer fuq Colapinto s-sitwazzjoni għax meta kien ma' Williams is-sena li għaddiet nazzarda ngħid li kienet tkun hemm tliela kien qed jispiċċa aħjar minn Albon. Kienu 50-50. Jidirli jien milli niftakar jien Colapinto kienet ikun fl-istess livell ta' Alex Albon. Rajna telli għatija fil-USA ftit wara li kien għadu kemm jibda. Ma l-ewwel tiġiet kontra Alonso jissumu xu fid-debut tiegħu il-Baku jidher li spiċċa fil-punti. Ma nafx kien. Jiġifieri da mhux driver, da urik it-talent biċċa karakka kellu Williams sena li għaddiet. Jiġifieri jien naħseb kieku kontruki l-ar post li stajt tibda il-karriera tiegħek bħalissa nazzarda ngħid Red Bull u mbagħad it-tieni l-Alpine. U l-Alpine marru lura karozza. Nkunu onesti, qegħdin l-aħħar fil-kampjonat tal-kostrutturi. Mhix xi ħaġa ħażina ta' dik għax pereżempju. Le, laqqas. George Russell beda l-karriera tiegħu bil-Williams ta' 2019 li kienet l-ar karozza li għall-inqas niftakar jien. Dik waħda u l-unika punt li ġabret għax ħadd ma spiċċa tellieqa. Jiġifieri. Terġa' Kubica kien ġabara, għasu. Terġa' Kubica, eżatt. Jiġifieri, it's not necessarily a bad thing, għansi tnaqqaslek naqal pressjoni. Però meta għandek grid daqshekk close, l-Alpine tista' tiġik tellieqa fejn huma jew worst team jew jista' jkunu fifth best team, rajnija di. Fej Gasly. Iva, Gasly speċjalment kellu li tajbin. Jiġifieri dik li għandek il-pressjoni fuq Colapinto. Bi ma nistenniex li ħajkun fil-gid dis-sena d-dieħla li naħseb hija ħassa nitilfu driver Arġentin. Kemm minn naħa like tiegħu u ma kif ukoll supporters mill-Arġentina x'naħseb li d-teliqa ta' Brażil li għaddiet ħadd gostna dak l-ammont ta' supporters li huma vera passionate fuq il-driver tagħhom, jiġifieri ma tantx naraw nationalities li huma daqshekk passionate fuq il-drivers tagħhom. Il-misteru qed ngħidu Colapinto l-Alpine actually min ħajidħol imbagħad floku qisu. Għasu ħadd ma jaf, hemm balla ta' ħun. Eżatt dik mistoqsija oħra għax imbagħad ma neskludix li anke naraw il-Polaron dis-sena.
li Jista' waslu jkunu. fil-roster tagħhom. Jista' jkun. Jien għandi kurzità la qed insemmu forsi ftit rookies. X'ħajġri s-sena d-dieħla mill-Cadillac li kif nafu deħlin is-sena d-dieħla. U x'strateġija ħajadottaw biex ngħidlek għall-ewwel line-up tagħhom. Jien nista' wieġbek ta' Hawn min għajdli. Sergio Perez, Valtteri Bottas. Terzon Hawn nies qed jgħidu hekk. Zu. Sorry? It-tielet outsider ikun Zu bejn dawk it-tlieta, ma Perez nemmen li ġewwa lest. Mela, għaw dal-School of Thought li qed tajt int u smajta, jien qed tisma' School of Thought oħra. Għaw min qed isemmi l-Alex Dan imur magħhom li qed isuq fil-Formula 2. Għaw min anke qed isemmi l-Dragovic. Bottas jidher li isu lest b'xi mod jew ieħor, isu Bottas mistenni jkun hemm. Imma hawn nies qed jgħidu li actually ħajxaqilbu lejru kif it-tieni siġġu. Ma nafux x'inhi l-istorja, ġifieri mhux semmeri. U jekk nistaqsi oħra, u jekk Bottas jieħu t-tieni siġġu tal-Alpin. Tinsiex l-Alpin Mercedes se jkun is-sena d-dieħla. Iva, wieħed ma jistax jiskludi dik il-possibilità. Tajt ħafna fuq l-Alpin sa ċertu punt x'misteru ta' ħwietem f'dak it-tim. U mbagħad trid tara ovvjament il-Cadillac. X'ħajġri hemmhekk kieku. Imma jiena naħseb Bottas huwa likely imur magħhom sissa it-tieni siġġu naqa' misteru u min qed jgħid jażlu sewwi ieħor esperjenza bħalma semmejt inti ta' Peri. Għaw min qed jgħid qed jaħsbuha anke għal-rookie. Jiena anke smajt li sem ta' Mick Schumacher. Dak kull sena jissemma. Neskludih b'mod kategoriku anke wara aħbarijiet illi rajt illum. Jiddispeċina ħafna Schumacher fanboys li hawn f'Malta. U laqgħet nitkellmu fuq il-merkato piloti. Qabel xejn kull ma ħanitkellmu sejrin fuq id-debuttanti. Jiena debuttant l-impressjonana ħafna kien Bortoleto u anke Ħaġar. Ħalla impressjoni tajba miegħi. Antonelli okej beda tajjeb imma mhux li għamel xi wow tal-pole fl-isprint ta' Miami ġiex titlaq impressjonanti fil-bidu, etc. Mela, fil-fatt aħna pas-soltu dejjem nagħmlu dak il-programm fuq il-merkato piloti li din is-sena ħassejt illi ma kienx hemm bżonn anke minħabba l-fatt illi ħafna mit-timiet stabiliti diġà għandhom posthom. Imma qatt fadal siġġu illi għadna ma ddiskutejniex illi se jkun interessanti naraw se jiġri dak it-tieni siġġu tar-Red Bull. Ħaġar Tsunoda. Mela, l-ewwel kombinazzjoni erġajna tinsemmu dak it-tieni siġġu biex tara x'mandra hemm fiha. Jiena smajt x'għad? Mhux sfortunatament. Ma ftemniex kontra Twain. Le, FMD. Andrew ma narax tajjeb bħala sewwieq jiena. Hawnhekk ippermettu li wkoll Andrew postu fl-stewards room. U hawnhekk nixtieq li l-ewwel qed insellem il-ħbib tagħna ta' Velocity Sports Racing li Andrew jagħmel biċċa xogħol impeccabbli magħhom. Assin Antonello bħala driving naħseb. Taħlila, le, jgħabot postu wara mikrofonu. Għamil biżejjed diżastri. Fil-meta konna nsaqqa minn il-championship swejn. Niftakru biżejjed, aħjar ma nitkellmux naħseb fuqha. Però fil-ni. Tibqa' hemmhekk. Proset li l-kendu tal-biċċa xogħol impeccabli li tagħmel bħala steward ma' Velocity li wkoll nixtieq nsellmulhom u però biex imorru lura s-suġġett għax il-ħin qed jiġri warajna diġà. Mela, dak it-tieni Red Bull. Jiena li smajt jien li rajt Ħaġar mistenni jieħdu u hemm mistennija li Arvid Lindblad ħajtħol ma' Racing Bulls sena d-dieħla. Sewweq li jom jippuxjaw imma li jien personalment li nsegwu l-Formula 2 ma narajt xi impressjoni.
Jiena naħseb nifmek x'inti tajt, imma il-Formula 2 m'għadux il-kejl, ma nafx inħoss li m'għadux il-kejl li kien ftit snin ilu fej dawk li jkunu vera hyped għal-Formula 1 imorru tajjeb u jieħdu kampjonatu jidħlu. Isom kważi ġa jkunu għamlu d-deċiżjoni qabel ma jitlu fil-Formula 2, kważi qed jitlu fil-Formula 2 sempliċement tal-punti ta' super license u xejn iktar fil-verità. Ħankun onest fuq għadik. Imma dak lider li huwa msemmi fuq tar Red Bull, la qed nitkellmu fuq hekk. Ilhom jafsu għalih ifhem. Jien ma x'in naħseb forsi Laurent Mekies għandu forsi għandu l-preferenzi nużet il-kelma ma' Tsunoda, forsi Jista' jkun. jien naħseb li Laurent Mekies waħda mill-priorità tiegħu hija li jgħin il-Tsunoda u I mean. Let's go, Ro. Il-ħaġa sfortunata għal Tsunoda li huwa li fil-verità qed jiġi close ta' Verstappen iktar milli kien qed ikun fil-bidu ta' meta mar Red Bull. Il-ħaġa hi li meta kien għadu timur fil-Ġapun pereżempju, ir-Red Bull kienet ngħidu tieni l-aqwa karozza. Allura Tsunoda spiċċa fil-punti. Issa Red Bull hija ir-raba' ġieli l-ħames l-aqwa karozza. Allura għalkemm Tsunoda tkun iktar viċin ta' Verstappen, qed jispiċċa barra l-punti minħabba li l-karozza qed bagħti. Allura naħseb li spiċċa f'pożizzjoni sfortunata li għalkemm qed jiġi iktar viċin ta' Verstappen milli xi nies qed jaħsbu minħabba li There's nothing to show for it. There's nothing to show for it, eżatt, Andrew. Tsunoda ma rridux ninsew ukoll illi ħabbar il-fatt li marbut mal-Honda jista' jkun illi ikun żvantaġġat. Mela tfadal ftit minuti l-aħwa. Mela fadal 10 tiġrijiet. Għandna l-Olanda, l-Italja, Azerbajġan, Singapore, mbagħad għandna waqfa qasira f'Ottubru, imbagħad immorru Austin. Singapore f'Ottubru, Antonello. Eżatt, ma wara dik għandna waqfa. Ġimgħa waqfa. Eżatt. Ġimgħatej bejn Azerbajġan u Singapore, ġimgħatej bejn Singapore u l-Amerika. Eżatt, imbagħad għandna Austin, Mexico City, Austin. Brazil, Las Vegas, Qatar u Abu Dhabi. X'intom tistennew minn dan xejn tiġrijiet? Andrew, ħanibda bik. Ara, naħseb McLaren ħajkunu favoriti fihom kollha biex jirbħu bħala għalmen on pure pace. Ovvjament, tliela on an individual scale, dejjem huma prone għal dik l-element ta' fortuna, sfortuna, attrition, li forsi jista' jfisser ikollok rebbi ieħor, imma naħseb on pure pace, il-McLaren għandhom ikunu l-favoriti fit-tliela kollha. Constructors kwistjoni ta' meta tittieħed bejn Baku u Singapore, probabbli l-affari ġejja. Jien nixtieq Fostin minħabba Bram, jgħid irrebħu f'pajjiżu. Imma ħanajdu hekk, iktar ma jkomplu jirbħu l-McLaren, iktar hemm ċans tingħalaq qabel. Ara, kif inhi bħalissa s-sitwazzjoni jekk jibqgħu jirbħu probabbli f'Singapore kważi qasa jkollhom bżonn rebħa biex jieħdu l-kampjonat, kif inhi s-sitwazzjoni u t-traġettorija. Jiġifieri tkun kważi sorpriża jekk titkaxkar sal-Amerika sa Austin, il-kampjonat tal-kostrutturi dejjem. Tas-sewwieqa min iżomm rasu u l-composure fl-aħħar mill-aħħar. Pace, they're pretty close overall. Jaff very easily min jagħmel l-inqas żbalji, min ma jkollux sfortuna ta' xi DNF, s'issa l-ebda wieħed ma kellhom
holding all things equal ta' DNFs. Jiġifieri I think it's all to play for at this stage. 10 titlila fadal ħafna minn dak l-aspett. Wejn, di m'għandekx punti għal Formula Predictor fiha. Tista' tgħid li trid voliri. Le, minn da sekk ġimgħa li għaddit ma tantx mor tajjeb, jiġifieri għandi bżonn minn dak il-kampjonat imbagħad għandi bżonn naqa' fuq tiegħi. Imma ħandur lura naqa' għal kumplament tal-istaġun. Le, naħseb li bħalma qal Andrew, naħseb il-McLaren ta' forsi Las Vegas u Monza fejn naħseb il-Ferrari għandhom ċans tajjeb minħabba l-straight line speed, naħseb overall fejn kien hemm straight line speed naħseb il-Ferrari ma kinux żiena, jiġifieri jaf naraw forsi xi sorpriża u dawk il-ġixtiet tiegħha. Però nemmen li l-McLaren hija matter of when they will win the championship, mhux if. U bat rigward il-kampjonat tas-sewwieqa naħseb ħanaraw tagħti interessanti bejn Piastri u Norris li forsi nixtieq ngħidux nixtieq jien issa mill-kampjonat. Ġil bħala battalji bejn Norris u Piastri fuq it-trakka forsi nixtieq nara. Tarajna dak il-mument fil-Kanada, l-overtake ta' Belġju ta' Piastri u tali qal rajna l-Piastri jkun viċin biex jgħaddi Norris. Ġifieri forsi xi ħaġa li nixtieq minn dan il-kampjonat nixtieq li Piastri u Norris jiġġieldu aktar skużani fuq it-trakka. Eżatt, fuq it-trakka. Però mbagħad mill-bqija tal-grid forsi nixtieq ukoll bħali Hamilton bil-mod il-mod jibda jirkupra naqra kollu summer break naħseb ġie f'ħin tajjeb għalih biex kompletament jirresettja. Jitfi. Eżatt, u forsi ma tafx kif it-tieni nofs tal-istaġun forsi naraw xi tibdil fil-kamp ta' Ferrari fejn jidħol performance. Jiena kull ma ħanajt biss huwa twissija lis-supporters tal-McLaren stennew illi f'dal-aħħar 10 tiġri tliet fadal Norris u Piastri se jaħbtu darba almenu f'xulxin. Jiena però ta' materja li l-isfida tibqa' korretta, tibqa' sa' Abu Dhabi u li fl-aħħar naraw it-tellif u r-rebbieħ jieħdu bdej xulxin fl-aħħar tal-kampjonat fi spiritu sportiv biex ukoll l-istaġun jingħalaq tajjeb. Mela, grazzi Andrew, grazzi Wayne tal-interventi tagħkom il-lejla. Grazzi lilek Antonello. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna Beauty Wisdom, El Catalan, Paper Avenue u The Barber Room ħassoltu nħeġġeġkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tella diversi kontenuti. Nfakkarkom kol dan il-programm minn ftit oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx titlu tafsu subscribe ħalli wkoll jekk tkunu tliftu l-programm live għalmenu tilħuh b'mod ukoll irrekordjat. Qabel ma nagħlqu xi ftit avviżi tal-parroċċa ngħidilhom jiena nhar il-ħamis ser jibda programm ġdid, programm ta' madwar 10 minuti kwarta massimu id-bassir fejn se naraw il-Karl Parnis u l-Roberto De Brincat li ser jkunu qegħdin jipprevedu il-lobit prinċipali tal-weekend fil-xena lokali u internazzjonali. Karl Parnis, Roberto De Brincat u Joseph Magri illi ritornaw nhar it-tnejn li ġej, mumkin miegħi ovvjament, fejn nibdew ukoll nitkellmu fuq il-futbol lokali u internazzjonali fil-programm li jmiss mis-sensiela botta u risposta. Ovvjament, jiena Wayne ukoll Formula Predictor jirritorna il-ħamis 28 ta' Wissu għal previżjonijiet tal-Grand Prix tal-Awstrija. Bħalissa hija d-disa b'xejn minn fuq imma nassigurakom li tal-Olanda. Tal-Olanda, mhux l-Awstrija. Tal-Olanda, eżatt. Għadni l-Awstrija le, ma parti ċajt. Kollox jista' jiġri fl-10 tiġri li għatfa tal-Volder, mhux għax irbaħt lek disa b'xejn darba Wayne, jaf sa 3 tiġri toħra tkun qiegħed taqta' nibxi 10 punti.
imma issa dik naraw accordingly. Mela, aħna l-lum nifquwa. Tilabux flus fuq il-predictions tiegħi, dik li ħajdilkom. Issa naraw, mela. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna l-lejla, bottaw risposta jirritorna l-ġimgħa d-dieħla. Fl-istess ħin, issa kemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello bejla ma tfadal li xejn ngħidilkom ħlief il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.